Tat-towing għadu ma ġiex. Naħdu le, issa ħad satajn off. Ta' xej quality time mommok bl-ħsieb mela. Irrid tinbiddilha. Ma jistax ikun daqqa sejrek. Ok. Kont qed nara xi ħaġa hekk ara. Saħej. Arakom, intu Sintja b'xarkom itir marrieħ. Kif se tħallas allura? Mhux mill-paga jew. Għandek biżejjed? Għadni le, ma Gilbert għadu kemm ħareġ waħda ġdida. Ti tkun kull bħal Gilbert? Nix għalfejn kun kull bħal Gilbert ma għafx kollek razza ġdida. Ekku. Għandek biżejjed għad-deposit? Ikkalkulajt l-interessi kemm titħallas fix-xahar dort naqra l-banek? Mela ħantik idea x'naw mi kienet tfittex ukoll kombinazzjoni. Fuq 10,000 tħallas madwar 150 euro fix-xahar fuq 7 snin. Fl-aħħar tkun ħallas 12,000 euro. Issa dik naħseb tiswa d-doppju jien. Mbagħad għandek insurance, liċenzja, fuel. Nasibek noqgħod bela qajr nixxieli, mama. Trid tara kemm se servik ukoll għandek 7 snin sa kemm tħallasa. Mbagħad 50 snin oħra ma tkun tiswa xejn. Mbagħad tikkalkula service ta' kull ftit xhur, ħsarat, xi ħabta li ħaresqat, l-ispejjeż jitilgħu. Issa nara naqra ma. Tisix id-deposit fuq il-post. Dejtu tfadlu u jekk tixtru għandek madwar 500 euro oħra fix-xahar. Ġiet għat-tow truck. Għandek flus? Għandek 50 euro issa ntihomlok. Ha. Li tagħmel illum isawwar dak li jiġri għada. Informa ruħek, ippjana, hu azzjoni.